30 minn 63 ċentru ta' skola sajf joffru l-faċilità li ġenituri li jaħdmu jistgħu jħallu lil uliedhom f'dawn iċ-ċentri għal ħinijiet itwal skont il-ħtieġa minn siegħa u nofs qabel il-bidu ta' skola sajf sa 5 sigħat wara tmiem ta' ftuħ normali. Dan ifisser żieda ta' 13-il ċentru mis-sena li għaddiet, kif spjegatilna l-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għas-Servizzi Edukattivi Elizabeth Pisani. Għandna servizzi li huwa skont il-bżonnijiet tal-familja, allura l-familja pjaċiri kan komunika magħna direttament skont il-ħtiġijiet tagħhom. Dejjem smajna ħtiġijiet tal-familja emendajna skont il-bżonnijiet. U din is-sena wkoll qegħdin niftħu qabel skola sajf taħna perjodu bejn l-iskola u skola sajf u anke minn wara skola sajf skemm tiftaħ l-iskola se nkun qed noperaw minn xi ċentri skont il-domanda li jkollna. Barra minn hekk biex tikber l-aċċessibilità, il-ħlas fis-siegħa għal dawk magħrufa bħala extended hours din is-sena niżel minn €20 għal 80 ċenteżmu fis-siegħa. B'hekk ġenituri ta' tifel jew tifla li jagħmlu użu sħiħ minn dan is-servizz se jkunu qed jiffrankaw mala €50 fix-xahar meta mqabbel mas-sena li għaddiet. Barra minn hekk din is-sena skola sajf reġgħet miftuħa għal tfal bejn 3 u 16-il sena, xi ħaġa li ma kinitx minn dejjem. Għandna programm wieħed issa. Allura l-etajiet ġew minn 3 sa 16 propju sabiex jikkumplementaw is-servizzi kont nofru qabel u wara aħna, u allura l-familja hekk għandha post wieħed fejn tħalli t-tfal. U hija xi ħaġa li ntlaqet tajjeb ħafna għaliex il-numru ta' tfal ta' din is-sena huwa 12,500 students registrations. Jagħmilna kuraġġ kbir sabiex inkomplu anke nibnu fuq il-programmi differenti tagħna u nesploraw programmi differenti li u ħtiġijiet u l-bżonnijiet tal-familji u l-istudenti sabiex ukoll jieħdu pjaċir fil-programmi li nkunu qegħdin noffru huma wkoll. Din is-sena ma' 12,500 student qed jagħmlu użu mis-servizz ta' skola sajf. Servizz intis bħala pont bejn il-ħajja skolastika u dik fis-sajf u li jingħata bil-ħlas ta' €25 għal programm ta' 8 ġimgħat. Servizz li jservi wkoll bħala inċentiv ieħor għal ġenituri biex jidħlu u jkomplu fid-dinja tax-xogħol filwaqt li jkollhom rashom mistrieħa li uliedhom jinsabu f'idejn tajba.